Il-ħadd it-tajjeb. Illum 25 ta' Ġunju, il-Knisja tiċċelebra l-Pontifikal fil-festa ta' twelid ta' San Ġwan Battista. Nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta li hu msemmi għal qaddis li qed niċċelebraw illum. Jikkonċelebraw membri mill-Kapitlu Metropolitan.
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Mill-konkatedral ta' San Ġwan illum inselmu lil Malta Għawdex il-kull min qiegħed isegwina anke permezz ta' TVM u l-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali waqt li nagħmlu il-festa solenni ta' twelid ta' Ġwanni l-Battista. Dan il-konkatedral, l-antika chiesa konventwali tal-Kavalieri ta' Malta, dedikat propju il-patrun tal-ordni San Ġwanni l-Battista. I would like to greet all our friends from abroad, our English-speaking friends, on this solemnity of the birth of John the Baptist. The titular of this beautiful church, of this co-cathedral, the former conventual church of the Knights of Malta. Bedecked with these beautiful tapestries from the 17th century. And obviously, in this narrative of solemnity and devotion, we pray to the Lord for the intercession of John the Baptist. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena ddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. In excelsis Deo.
Alla int qajjimt lil San Ġwan Battista biex il-Kristu l-mulej il-estilu poplu imħejji sewwa. Għatina l-grazzja li nġarbu ferħ tas-sema u mexxi l-femiet tal-qaddeja kollha tiegħek fit-triq tas-salvazzjoni u s-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Nisimgħuni gżejjer għatuni widen popli mbieda. Il-mulej mill-ġuf sejjaħli, miħdan ommi ftakar fismi. Għamilli fommi xabla msinna taħt id-del ta' idu ħbieni. Għamil minni vleġġa maħtura fil-barzakka tiegħu ħbieni. U qalli, Iżrael inti l-qaddej tiegħi, bik jiena nkun imfaħħar. U jienet, għal xejn inkeddejt u fi xejn lejt saħti. Imma l-ġustizzja tiegħi fil-mulej u l-ħlas tiegħi għan-talla tiegħi. U issa tkellem il-mulej li miħdan ommi għamilni qaddej tiegħu biex għandu nreġġa' lura l-Ġakob u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid. Għax jien kont mfaħħar f'għajnejn il-mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U qalli tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem biss it-tribù ta' Ġakob u treġġa' lura l-fdal ta' Iżrael. Jien nagħmel minnek dawla l-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art tinfirex. Il-kelma tal-mulej. Tarbilni u tarafni, intaf meta noqgħod u meta nqum, intaraf mill-bogħod ħsibijieti, intaraf il-mixi u l-waqfin tiegħi, triqieti kollha inti tafhom sewwa. Insawwart il-ġewwieni tiegħi u f'ġufommi inti nsiġtni. Irrodlok ħajra x'tal-għaġeb għamiltni, tal-għaġeb huma l-emejjel tiegħek. U l-ruħi inti tafa tajjeb, ma kienx moħħbi minnek għadmi minnek, meta kont qiegħed insir fis-satra u nintiseġ fil-qijan tal-art. Qari mill-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal: Alla lil missirijietna qiegħed il-David bħala sultan tagħhom li għalih ta' din ix-xhieda. Sibt il-David bin Ġesse, raġel skont qalbi li jagħmel dak kollu li rrid jien. U min nislu li Alla skont il-weda tiegħu ġieb għal Iżrael Salvatur li hu Ġesu. Qabel il-miġja tiegħu Ġwanni der xandar magħmudija tandiema lil poplu kollu ta' Iżrael. U meta kien wasal fit-tmiem il-ħidma tiegħu, Ġwanni qal: Jien minix dak li intom taħsbu li jien. Dan ġej warajja. U jien anqas jistħoqli inħoll l-qorq ta' riġlejh. Ħuti, u li tin-nisel ta' Abraham, u intom li tibżaw minn Alla, lilna ġiet mibgħuta l-bxara ta' din is-salvazzjoni.
Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Elisabet tal il-azmin li teħles u kella tifel. Il-ġirien u qrabata semaw li il-mulej wera ħniena kbira magħha u marru jifirħu magħha. Meta mbagħad fit-8 jum ġew biex jagħmlu ċ-ċirkonċiżjoni lit-tifel, riedu jsemmuh Zakkarija għal missieru. Imma qabżet ommu qalet le, imma Ġwanni ikun jismu. Qalula ma hemm ħadd li jismu hekk fost qrabatek. Imbagħad bdew jistaqsu bis-sinjali lil missieru x'ried isemmih. U hu talabhom xi ħaġa fuq ix jikteb u kiteb hekk. Ismu huwa Ġwanni. U kulħadd baqa' mistaġeb. Dak il-ħin stess Zakkarija nfetaħlu fommu, il-sienu nħall u beda jitkellem u jfaħħar lill-Alla. U l-ġirien tagħhom il-koll qabadhom il-biża' u bdew ixerdu dawn il-ġrajiet kollha mal-oljiet kollha tal-ludija. U kull min kien jismagħhom kien iżommhom f'qalbu u jgħid: mela x'għad ikun dan it-tifel? U tassew id il-mulej kienet miegħu. It-tifel kiber u ssaħħaħ f'ruħu u baqa' jgħix fid-deżert sa dakinhar li ħareġ quddiem Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Tal-Evanġelju jnaddaf.
ismu huwa Ġwanni. Dawn il-kelmiet ta' missier din it-tarbija li tagħha qegħdin niċċelebraw it-twelid għandhom effett straordinarju. L-ewwel nett fuq min qiegħed jisma'. Kulħadd baqa' mistaġeb. Kulħadd baqa' mistaġeb li Zakkarija ikkonferma dak li qalet l-omm Elisabetta li isem it-tarbija mhux se jkun Zakkarija għal missieru, mhux kwistjoni ta' dinastija li taraf id-demm u l-laħam, imma huwa isem magħżul minn Alla. Bħalma hija magħżula minn Alla il-missjoni ta' din it-tarbija. Imma l-effett ta' dawn il-kliem li il-missier jikteb għax għadu ma jistax jitkellem huma wkoll straordinarju fuq il-missier stess li konferma il-kelma tal-mara tiegħu Elisabetta u fl-istess ħin ukoll huma qatt ta' obbedjenza lill-Arkanġlu Gabriel li meta ħabbar li Zakkarija li kellu dil-possibilità li qabel ma kienx prevedibbli li jkun missier għallu it-tarbija issemmija Ġwanni. U Zakkarija dak il-ħin stess li jikkonferma l-isem tat-tarbija jinfetaħlu fommu, il-sienu jinħall u jibda jitkellem u jfaħħar l-Alla. Ismu huwa Ġwanni. Ismu ifisser Alla ħanin, Alla iħen, jo ħanan, Ġwanni. U l-effett tal-konferma huwa mhux biss l-ubbidjenza għall-kelma ta' Alla, imma wkoll il-kapaċità li Zakkarija nnifsu isir xut u ħabbar tal-eġubijiet tal-mulej. Infetaħlu fommu, il-sienu nħall, beda jitkellem u jfaħħar lill-Alla. Illum inħarsu lejn il-papa ta' Ġwanni l-Battista lejn Zakkarija u nitolbu l-grazzja li aħna wkoll li ħafna drabi aħna infixklin mill-biżat, mill-impedimenti tal-ħajja, forsi mill-esperjenzi diffiċli li ngħaddu minnhom. Aħna nfixklin billi nkunu xhieda konkreti ta' kemm Alla huwa ħanin. Ejjew nitolbu biex aħna wkoll fomna jinfetħilna, jinħall il-sienna, nibdew nitkellmu u nfaħru lill-Alla. Kemm għandna bżonn li dawn il-verbi kollha li San Luqa ipoġġi biex jesprimi l-effett fuq il-papa ta' Ġwanni, tal-konferma li ta' tal-missjoni tat-tifel, kemm huwa importanti li dawn il-verbi ikunu wkoll l-esperjenza tal-ħajja tagħna. Wara kollox huwa Zakkarija stess li fl-innu lill-Knisja titlob kull filgħodu dak li għana sejlulu il-Benedictus imbirek int, jagħti id-deskrizzjoni, it-tifsira tal-missjoni ta' ibnu. U dak li ħejji triq lill-mulej, mhuwiex il-mulej, imma jħejjilu triq. Min jiltaqa' magħna? Jiltaqa' ma' xi ħadd li fil-qalb ta' dak li jkun iħejji triq għall-mulej. Ħafna drabi ikun hemm min jitfixkel fi triq tiegħu għax fina ma jarax xi ħadd li jiffaċilita l-laqa ma' Ġesu, imma li jfixkilha. Ejjew nitolbu maħfra ta' kemm il-darba l-eżempju tagħna ma kienx sabiħ biżżejjed. Ma kienx eżempju ta' xhieda qawwija li tfaħħal lill-Alla mhux bil-kliem imma wkoll bil-għemil. Ejjew nitolbu
Sens ta' ringrazzjament u tifħir li l-Alla li l-poplu tagħna ikompli fl-istituzzjonijiet kollha tiegħu. Ikun poplu li ħaddan lil kull tarbija li titwilet, kull tarbija li titnissel bħala don kbir ta' Alla. Aħna llum qegħdin niċċelebraw it-twelid ta' dak li ġie imsejjaħ juri t-triq lil Mulej Ġesu. Jindikah bħala ħrawf ta' Alla li neħidnu bit tad-dinja. Ta' dak li kellu l-kuraġġ jgħid minix jien ġej wieħed ieħor warajja, jien ma jistħoqlix inħollu l-qfil tal-qorq tiegħu. Hemm bżonn li niċkien jien u jikberu. Kemm għandna bżonn l-umiltà, il-kuraġġ u x-xhieda ta' Ġwanni l-Battista. U kif il-Knisja titlob illum fil-prefazju dik it-talba sabiħa ta' qabel l-Ewkaristija, huwa ikkonferma x-xhieda tiegħu bit-tixrid ta' demmu. Ta' ħajtu għal prinċipji tal-kelma ta' Alla, tal-fedeltà, tal-imħabba sabiħa. Dik għandna bżonn protettur għal fedeltà, għal kelma li wieħed jagħti u għall imħabba sabiħa. Ejju nduru lejn Ġwanni li tilef rasu għal prinċipji tiegħu. Imma mhux fil-ġenn ta' min ma jafx x'inhu jgħid, imma b'xhieda għal verità. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li jum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal-mafra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Bl-interċessjoni ta' San Ġwan Battista jew nitolbu għal-Lusija tiegħu il-Papa biex il-Mulejja tih saħħa, erf u paċenzja. Nitolbu. Bl-interċessjoni ta' San Ġwan il-Battista ew nitolbu għalina r-raħja tal-Knisja biex inkunu xhieda tal-ħnina ta' Alla. Nitolbu. Bl-interċessjoni ta' San Ġwan il-Battista ejjew nitolbu bli xaħna il-poplu nisrani jinħalli l-siena, infaħru l-Alla u nagħtu xhieda tiegħu. Nitolbu. Bl-interċessjoni ta' San Ġwan Battista nitolbu għall-ordni ġerosolmitan ta' San Ġwan Battista biex il-Mulej jinqeda bihom għal-ġid, speċjalment favur il-morda u l-foqra. Nitolbu. Nitolbuk Mulej tilqa' talb kollu tagħna mod speċjali għal-ħutna il-morda, għal-ħutna l-mejtin. Għamel li ikonna dejjem is-sens kbir tal-ħinina tiegħek li jaħnina li tinfirex f'kull żmien bi Kristu Sidna.
Nitolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Permezz ta' dawn l-offerti mulej li qegħdin impoġġu fuq l-artal tiegħek, għatina li nċċelebraw kif jixraq it-twelid ta' dak li ħabbar il-miġja tas-Salvatur tad-dinja u rih meta wasal bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħajli l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Aħna nfaħruk għall-ġubijiet li għamilt San Ġwan Battista, il-prekursur ta' ibnek, li intollejtu fl-aqwa ġieħ fost daw kollha li twildu minn nisa. Sa minn qabel twelidu wa qabeż bil-ferħ kif ħass li waslet is-salvazzjoni tal-bniedem. U twelid tiegħu kien ta' ferħ kbir għal ħafna. U waħdu fost il-profeti kollha wera l-ħaruf tas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna. Għamed bl-ilma lil-min tagħna l-Mamudija biex l-ilma jieħu l-qawwa li jqaddes u bit-tixrid ta' demmu tal-aqwa xhieda għal Kristu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek. Għaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħibati bħal ħobs rat il-ħajr qassam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal:
ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U minn ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-isqof Joseph li qed jgħinni, mal-isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħedna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bir tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin.
ħaruf talla, dan li neħidnu bit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa.
nitolbu. Mulej inti saħħatna b'dan l-ikel qaddis li tajtna mill-mejda tal-ħaruf tas-sema. Għamel l-Knisja tiegħek tifraħ bit-twelid ta' San Ġwan Battista u tilqa lil dak li kien imħabbar minnu bħala l-awtur ta' tnissil ġdid tagħha. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li għajxu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Imbirku l-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
Qabel intemmu x-xandira tal-lum, infakkarkom li s-sit volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.